15 l-operatur fil-villaġġ tal-artiġjanat f'Tadbiġi f'Għawdex ibbenefikaw minn aktar minn 70,000 euro fi ħlas tal-pagi mill-Gvern biex minkejja l-pandemija jkomplu joperaw u jissalvagwardjaw l-impjiegi. Fl-istess ħin l-Aġenzija tal-Gvern Malta Enterprise u l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat iffirmaw ftehim biex ikun allokat uffiċċju għall-Kunsill fir-Raħal ta' Snajja u l-artiġjanat stess. Dan se jgħin biex għaqdiet volontarji f'Għawdex li qed jinvestu fl-intrapriża soċjali ikollhom l-appoġġ u jitwettqu inizjattivi kollaborattivi oħra. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-operaturi mhux jaraw prospettivi ħżiena għan-negozju u fakkar kif il-Gvern wera bil-fatti li anke fi żminijiet diffiċli se jkun ta' wens għan-negozji. Ħabbart li daw 15 ħajżidu bitliet oħra fil-ġimgħat li ġejjin, però l-iktar ħaġa ta' apprezzament li stajt nara kienet l-għajnuna li tal-Gvern li kull wieħed u waħda minnhom hawnhekk qalulna li kienet fundamentali l-għajnuna tal-wage supplement biex żammew il-ħaddiema, però parti minn hekk kollha kemm huma qalulna isma' qed iħarsu quddiem biex ikabru. Il-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri spjega wkoll li grazzi għal skemi oħra tal-Gvern dan is-sit joffri apprentistat lil bosta studenti biex jitħarġu fl-artiġjanat li huma stess jipproduċu. Però apparti minn hekk rajna wkoll il-potenzjal ta' dan is-sit u l-bżonn li nagħmlu rebranding u revamp ta' dan il-post biex nattiraw aktar propju turisti lend l-area għal skop ukoll ta' bejħ ta' artiġjanat lokali. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal illi l-ftuħ ta' uffiċċju għal volontarjat f'Għawdex juri illi l-Gvern huwa kommess jagħti l-għajnuna kollha possibbli lil laqdiet volontarji biex tiġi assigurata l-eżistenza tagħhom. Ħassejna ħtieġa illi jkollna uffiċċju illi jopera propju minn ġewwa l-Gżira Awċija. U allura llum qegħdin naraw kollaborazzjoni bejn il-Segretarjat immexxi minni kif ukoll il-Kunsill Malti responsabbli mill-volontarjat u anke il-Malta Enterprise illi permezz tiegħu propju ħankunu qegħdin naraw illi l-Awċija ħajkollhom uffiċċju fejn ikunu jistgħu jindew.